L-Istazzjon Nazzjonali qed jinvesti 4,8 euro biex filmati antiki jkunu preservati u jsiru disponibbli għal pubbliku. F'dan il-proġett li qed jissejjaħ it-tisjieħ tal-esperjenza ta' turiżmu kulturali permezz tad-diġitalizzazzjoni, mistenni jitlesta fis-sentejn li ġejjin u huwa possibbli grazzi għal għajnuna minn Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. B'rekord viżiv li jmur lura għas-sittinijiet, dan il-proġett ta' digitalizzazzjoni se jikkategorizza l-legat ta' filmati f'erba' kategoriji: il-kultura, l-avvenimenti, il-personalitajiet fl-istorja u postijiet. L-ewwel fażi ġiet iffinalizzata b'tiġdid komplut tal-pjan tal-ħabb tal-kreattività. Dan inkluda 8 tikmamar għall-editjar, il-ħolqien ta' spazju miftuħ għall-indiċjar u kamra għas-server għall-ħażna u r-robotika. Fl-istess ħin, 19,800 siegħa ta' materjal se jiġu digitalizzati. Il-pubbliku se jkun jista' jaċċessa l-arkivji digitalizzati minn postijiet pubbliċi, kif spjega l-kap eżekuttiv tal-PBS Charles Dalli. Fis-siti pubbliċi, fis-siti storiċi se jibda jkun hemm totem poles bi QR code fuqhom u dak li jkun jista' jmur u jaċċessa viżwal relatat ma' dak is-sit minn fuq il-post stess bil-device tiegħu fuq il-mobile phone jew fuq tablet li jkun jista' jaqra dak il-QR code. Il-qudiem ukoll se nkunu qed niftħu l-arkivji tagħna għal iktar riċerka fil-qasam akademiku fejn tidħol l-istorja audiovizwali ta' pajjiżna. Il-Ministru Owen Bonnici li wkoll kien preżenti għat-tnedija tal-proġett qal li dan imur id fit mal-istrateġiji għall-Ministeru għall-Kultura li tagħmel l-istorja u l-kultura dejjem aktar aċċessibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.